xemx id-dirġmier ta' wiċċek inti seba il-ħolqien jisalmulek l-art fis-sema u l-fliegħu ja mulejja nisikaj għaliex int tal-ħajja ssir fik is-seta fik il-ħina int fawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut illum it-tnejn ta' frar hija ġurnata speċjali għalina. Il-festa tradizzjonalment magħrufa bħala il-Ganglora, il-festa tad-dawl. Ġesu qed jiġi ppreżentat fit-tempju mill-ġenituri tiegħu biex jobdu il-liġi. Il-tempju ta' Ġerusalemme għall-Lowt u għall-post fejn jammar Alla. U Ġesu ma jiġix ippreżentat fit-tempju biex it-tempju jqaddes lilu, ma bil-maqlub biex hu jqaddes it-tempju eżis ħuti. Fuq kollox Ġesu għalina llum qed jidher bħala dawl li jdawwal il-ġnus. Ejjew għalhekk eżis ħuti nagħtu bidu għal din l-Ewkaristija llum mod differenti billi sa jsir it-berik tax-xema li jekk inħeġġukom teħduha magħkom biex dak id-dawl illum ġo djarkom ifakkarkom li Ġesu jrid idawwal il-ħajja tagħna. Ġesu jrid isir id-dawl tagħna mhux biss fil-Knisja, mhux biżżejjed, ma fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Ħuti eżies għaddew 40 jum mill-ferħ tal-festa tal-Miliet. Illum qegħdin niċċelebraw il-jum imbierek meta Ġesu kien ippreżentat fit-tempju mill-Verġni Marija u minn San Ġusepp. Mhux biss biex jurina li huwa wkoll għata l-liġi ta' Mosè, imma iżjed minn hekk biex joħroġ jiltaqa' mal-poplu fidejl tiegħu. L-Ispiritu Santu għanqal żewġ tixjuħ qaddisa Xmun u Anna ħalli jmorru fit-tempju u huma fid-dawl tal-istess Spiritu Santu għarfu l-mulej u kollhom ferħana stqarrew it-twemmejn tagħhom fih. Illum aħna wkoll inġbarna qalb waħda fl-Ispiritu Santu u sejrejn fid-dar ta' Alla biex niltaqgħu ma' Kristu. Nitolbu li nsibuh u narfuh fil-ġisem, fil-qsim tal-ħobs, fl-Ewkaristija mqazza, sa mal-mulej jiġi u narawh fil-glorja tiegħu. Issa sambirku x-xema, nitolbu u Alla bidu u għajn ta' kull dawl. Inti llum lil Xmon il-ġust u rejtu lill-ibnek id-dawl li ġi biex idawwal il-ġnus. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddes dan ix-xema bil-barka tiegħek u wilqa' t-talb tal-poplu fidejl li nġabar quddiemek biex bid-dawl jixel fidejh ifaħħar l-isem qaddis tiegħek int mexxih fit-triq tal-virtu u waslu fid-dawl li qatt ma jiġi nieqes bi Kristu Siedna. Amen. Issa samna għaddu mbierku x-xema l-ilma mbierek niftakru li dak l-ilma wkoll ifakkarna fil-magħmudija tagħna meta aħna sirna ħaġa waħda ma' Ġesu.
Ejju issa nfaħħru l-Alla bil-qalb billi ngħidu glorja l-Alla fil-għoli tas-smawijiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej jiben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erwieħ ta' ħutna Giuseppe, Ġolina, Edmond u Pauline Buġejja. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, illum ibnek il-waħdieni kien ippreżentat fit-tempju fis-sura ta' bniedem bħalna. Fiċ-ċokontana nitolbu l-kobor tiegħek biex aħna wkoll inkunu ppreżentati quddiemek b'ruħna safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktieb tal-profeta Malakija. Dan jgħid il-mulej tal-eżerċti, araw, jien se nibgħat il-messaġġier tiegħi biex iħejji t-triq qudiemi u minnu fih jidħol fit-tempju tiegħu is-sit li intom qegħdin tfittxu u l-anġelu tal-patt li intom tixtiequ araw ġej. Imma min se jissapporti l-jum tal-miġja tiegħu u min hu li se jieqaf meta jidher. Għax hu bħan-nar ta' wieħed li jsaffi u bħas-sapun tal-ħassiela u joqgħod isaffi u jnaddaf fil-fidda u jnaddaf l-uliet levi u jsaffihom bħad-depp u l-fidda u huma jsiru għall-mulej nies li jagħmlu l-offerta bis-sewwa u tibda toġbu lill-mulej l-offerta ta' Ġuda u ta' Ġerusalemm bħal dari bħal fis-snin li moddija. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej hu s-Sultan tal-Glorja. Il-mulej hu s-Sultan tal-Glorja. Intrafaw bibien, infetħu intom bibien ta' dejjem ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Il-mulej hu s-Sultan tal-Glorja. Min hu dan is-Sultan tal-Glorja? Hu il-mulej setanu qawwi, il-mulej qawwi fit-taqbida. Il-mulej hu s-Sultan tal-Glorja. Intrafaw bibien, infetħu intom bibien ta' dejjem ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Il-mulej hu s-Sultan tal-Glorja. Min hu dan is-Sultan tal-Glorja? Hu il-mulej tal-eżerċti, dan hu s-Sultan tal-Glorja. Il-mulej hu s-Sultan tal-Glorja. Qari mill-ittra lil-Lut, Ħuti. Bil-luliet għandhom l-istess demm u ġisem, Ġesu wkoll bl-istess mod sar bħalhom biex b'mewtu jeqret is-seta ta' dak li kellu l-mewt fideh, jiġifieri x-xitan, u jeħles il dawk kollha li minħabba fil-biża' tal-mewt kienu mjassrin għal umorhom kollu. Għax ta' bilħaq mhux lill-anġli irid jgħin imma lill-uliet Abraham. Għalhekk kellu jkun jixbaħ lil Ħutu f'kollox biex ikun il-qassis il-kbir, ħanin u fidil f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla u biex ipatti għal dnubiet il-poplu, għax billi hu stess bata u kien imġarrab jaf jgħin lil dawk li huma fit-tiġrib. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Alleluja, alleluja. Alleluja. Dawl biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. Wara li għalqilhom iż-żmien għall purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħadu lil Ġesu Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-mulej kif hemm miktub fil-liġi tal-mulej li kull tifel li jitwieled l-ewwel jiġi konsagrat lill-mulej u biex joffru b'sagrifiċċju par gamiem jew żewġ bċieċen kif jingħatu wkoll fil-liġi tal-mulej. F'Ġerusalemme kien hemm wieħed jismu Xmon, raġel ġustu tajjeb li kien jistenna l-faraġġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispiritu Santu fuqu. L-Ispiritu Santu kien nebħu li ma kienx se jara l-mewt qabel ma jara il-Messija tal-mulej. Marmela fit-tempju imqanqal mill-Ispiritu u x'in il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi u laqgħu fuq dirajh. Bierek lill-Alla u qal: issa u sejt tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem skont kelmtek. Għaliex għajnejja raw is-salvazzjoni tiegħek li inti ħejjejt għall popli kollha dawl biex iddawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missier u ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmon berikom u qal lill-ommu Marija: ara, dan se jġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael, se jkun sinjal li jmeruh, u intu ukoll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Kien hemm ukoll waħda profetessa, Anna bint Fanuel mit-tribu ta' Aser. Kienet imdaħla ħafna fiż-żmien. Wara xbubita kienet għamlet 7 snin miż-żewġa u mbagħad romlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienet qatt titwarrab mit-tempju lejl u nhar taqdi lill-Alla fis-sawm u t-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trotħar lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalemme. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilija fil-belt tagħhom ta' Nażaret. U t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli bl-erf u l-grazzja ta' Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb eżisħuti mhux l-ewwel darba li smajna min jitkellem fuq il-valur tal-ħajja li l-ikbar rigali tagħna Alla li huwa l-ħajja li neżistu u x'hekk. Però sfortunatament fi żmienna ikollok titkellem ukoll fuq dik li nsejħula il-kultura tal-mewt. Fi żmienna il-bniedem li jwarrab l-Alla jista' jisfa' jitlef l-apprezzament tar-rigal tal-ħajja. X'ma nistgħu nitfuha issa kieġobkom? L-apprezzament tal-ħajja żisħuti. U allura tarbija fil-ġewf jekk mhix mixtieqa għal xi raġuni jew oħra, il-bniedem jibda jiġġustifika minn għalih kif jaħles minnha. U kemm ħaġa li tkexkxek eżisħuti din. Tkexkxek. U li l-ebda bniedem intelligenti ma jista' jiġġustifika kif tarbija innoċenti u x'hekk nistgħu b'xi mod ngħidu li huwa tollerabbli b'xi mod jew ieħor li wieħed jaħles minnha. L-istess l-eutanasja dieħla f'ħafna pajjiżi. Mela min hu marit bla tama ta' fejqan jew xi affarijiet oħra naraw kif nagħmlu u x'hekk
neħilsuh mid-batija minn għalina, mhux hekk. Nieħdu r-riedni tal-ħajja f'idejna. Però l-kultura tal-mewt ma tolqotx biss u hekk lil trabi fil-ġuf u lil dawk li forsi u hekk b'xi mod jieħu minħabba mart u affarijiet oħra iħossuhom l-entmiem il-ħajja. Il-kultura tal-mewt ma noqogħdux attenti taffettwa lil kull wieħed u waħda minnha. Qegħdin ngħixu fi żmien eżis ħuti fejn donnu l-bniedem jilħaq il-maksimum u hekk il-quċċata tal-ħajja tiegħu fiż-żgħożija għax jista' jiddaverti kemm irid. Imbagħad ovvjament jibda nieżel l-isfel dik il-mentalità tad-dinja tal-lum. U kemm hu iblaħ il-bniedem li jaqal dil-mentalità u ma jarafx il-ħajja fija s-sabiħ u l-jibes tagħha f'kull stadju. U dan illum hekk nixtieq nirreferi għal Vanġelu sabiħ tal-lum. Dawn iż-żeġ anzjani Xmun u Anna, ħafna drabi ħsibna li Xmun kien il-qassis tat-tempju, ma kienx. Kien raġel anzjan li jmur jitlob fit-tempju bħal Anna. U dawn iż-żewġ anzjani li sabu ir-raġuni tal-eżistenza tagħhom eżis ħuti billi jitolbu fid-dar tal-mulej, u hekk dik l-espressjoni tant sabiħ Anna ma kienet qattieqa f'taqdi lill-Alla, taqdi fit-tempju bis-sawm u t-talb. U llum hekk kemm aħna hawn preżenti fis-santwarju, kemm intkom ħafna oħrajn li qegħdin issegwu l-quddiesa, aħna imħeġġin nistaqsu lilna nfusna, jien il-missjoni tiegħi li jafdal il-mulej x'inhi? Anki jekk kien bniedem marit jgħid fis-sodda, il-missjoni tiegħi x'inhi? Alla għandu missjoni għal kull bniedem l-hawn fid-dinja. Għalfejn qed isejjaħ lil mulej? Qed isejjaħli biex nixbħu, ma qed isejjaħli wkoll biex ngħix missjoni. Żgur li l-missjoni ta' Anna sagrifiċċju f'affarijiet żgħar u x'hekk sagrifiċċji u t-talb kulħadd jista' jagħmilha u iżjed ukoll. U llum għalhekk nixtieq inħeġġeġ mod speċjali lill-anzjani biex ma nintelqux. U x'hekk, jekk għadek tista' tagħmel xi volontarjat kemm ħaġa sabiħa, jekk għadek tista' tgħin, ma naqgħux fil-kultura tal-mewt li nispiċċaw qiesna qegħdin ngħixu eżistenza bla sens, għax mhux vera. Imma aħna il-mulej li jriedna għadna f'dil ħajja qed jagħtina xi missjoni. Huwa id-dover ta' kull wieħed u waħda minna li jiskopri l-missjoni tiegħu u jgħixha b'ġenerożità b'fidej u x'hekk u b'sens ta' qadi. Ejjew għalhekk nitolbuh il-mulej illum li jidħol fit-tempju, jidħol f'ħajjitna x'wara kollox il-ġisem tagħna u t-tempju. Nitolbuh idawlilna il-ħajja tagħna bid-dawl tal-verità, bid-dawl tal-ħajja li hu ġie jagħti lil kull bniedem l-hawn fid-dinja. Kieġobkom qumu bil-wieqfa. Ħuti Eżies, fil-jum li fih niċċelebraw il-preżentazzjoni ta' tfajjel Ġesu fit-tempju u l-offerta ta' Ommu Marija u San Ġusepp, nitolbu lill-Alla jilqa' l-offerta tal-ħajja tagħna fil-waqt li ngħidu ħajaraw għajnejna is-salvazzjoni tiegħek mulej. Ħajaraw għajnejna is-salvazzjoni tiegħek mulej. Għas-saċerdoti biex ħajjithom tkun taqbel mal-offerta tas-sagrifiċċju Ewkaristiku li jiċċelebraw, nitolbu ħajaraw għajnejna is-salvazzjoni tiegħek mulej. Għal dawk li ma jemnux biex jisibu fi Kristu id-dawl tal-ġnus li jagħti sens lil ħajja tal-bniedem, nitolbu ħajaraw għajnejna is-salvazzjoni tiegħek mulej. Għal persuni ta' ħajja konsagrata biex jgħixu bil-qdusija is-sejħa tagħhom bħal Marija u Ġuseppi li joffrew lil Ġesu għas-salvazzjoni tad-dinja, nitolbu ħajaraw għajnejna għalina biex nitalmu
naqdu l-offerta tal-ħajja tagħna ma' dik ta' Kristu fl-Ewkaristija nitolbu ħajaraw għajnejna. Nixtieq nitlob għall-anzjani, għal dawk il-ħafna li jsegwu dil-quddiesa u għall-oħrajn għal kulħadd, għall-morda, għal persuni b'diżabilità, għal dawk li morda bil-Covid, għal dawk li bħalissa jħossu bżonn ta' xi talba biex inħossu li aħna eżies f'għajnejn Alla. Iktar mad-dinja twarbek, inti iktar għażiż f'għajnejn il-mulej. U m'għandniex inħallu lilna nfusna naqgħu għal dit-tentazzjoni. Ejjew għalhekk issa nżidu t-talba tagħna, nkomplu nitolbu għax-xita, nitolbu l-mulej jeħlisna mill-pandemija u nżidu wkoll it-talba personali tagħna. Mulej Alla tagħna, ilqa' talbiet tal-poplu tiegħek bl-interċessjoni ta' Marija, Om Ibnek Ġesu Kristu Siedna, li aħna nqimuha b'devozzjoni kbira f'dan is-santwarju. Fisem Ibnek u Iben Marija li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbira kient Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u imbit kollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbira kient Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Ilqana Mulej Alla tagħna u li wniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej mill-ħżuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej inti ridt li jibnek il-waħdieni joffrilek lilu nnifsu bħala l-ħaruf bla teba tas-sagrifiċċju għas-salvazzjoni tad-dinja, ilqa' nitolbuk dawn l-offerti li l-Knisja ferħana qiegħda tagħmillek atti ġdejd tal-istess sagrifiċċju bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Illum l-iben tiegħek li jumijek minn dejjem u għal dejjem kien ippreżentat fit-Tempju u l-Ispiritu Santu rieħ qudiemna bħala l-glorja ta' Iżrael u d-dawl tal-ġnus. Għalhekk aħna nilqgħu ferħana lis-Salvatur li inti battilna u flimkien mal-anġlu u l-qaddisin tiegħek noffrulek infaħruk u intennulek bl-għeda. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art, mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ori tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ori tas-smewiet. Għaddejs tas-sewwint mulej, int lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubijiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Giuseppe, Ġolina, Edmond u Pauline Buġejja. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u jgħidha fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem bid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula dal jintrid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kun jisfew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek
u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, Mulej. Ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun fejn. Nejdulu grazzi bil-qalb eżisħuti lil-Mulej u dak id-daw il-mux tax-xema, dak id-daw li tnissel f'qalbna lu Ġesu, ejjew nieħduh magħna u nħallu ħidawwa lil ħajjitna bil-wieqfa bil-qalb ngħidu grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Bitqarbina mqazza li għamilna Mulej, temm fina l-milja tal-grazzja tiegħek kif temmejt ix-xewqa ta' Xmun il-ġust u ta' Anna u bħalma huma rax il-mewt qabel ma laqa f'dirajh lil Kristu. Hekk ukoll għamel li aħna nimxu l-qudiem biex nilqgħu lil Mulej
u nidħlu miegħu fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Ejjew ngħidu 3 Ave Marijiet fġieħ it-3 ijiem lill-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar. Mod speċjal nofruhom għal pajjiżna biex id-dawl ta' Ġesu jiddim il-ġdejt fil-qlub ta' ħafna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf id-dinja mingħajr teba, eżis ħut illum ukoll jaħbad l-anniversarju tat-twelejt ta' Carmine Grimat li mhix dikjarata qaddisa, jien m'għandix dubju li qaddisa kbira kien bħallhom fl-1838 li Carmine Grimat twieldet hawnhekk fil-qrib ġewwa r-raħal tal-Arb. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu, morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lilkom. Madonna ta'